F'inqas minn 7 ijiem ħarġu ċari għal iktar minn darba id-differenzi bejn fazzjonijiet differenti tal-Partit Nazzjonalista. Ċirkostanzi li waslu biex imkejjen fil-Partit Nazzjonalista jiġbdu l-attenzjoni ta' One News kif kull ċirkostanza tilfu l-moderati u rebħu negattivi. Għal iktar minn darba waħda fl-aħħar jiem, il-Viċi Kap Mario De Marco tkellem differenti mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-Viċi liħor Beppe Fenekadami. Fl-ewwel każ ħareġ stqarrija fejn irrikonoxxa li s-settur privat huwa l-mutur ta' tkabbir fl-impjiegi. Stqarrija dwar l-impjiegi s-soltu tiffirma wkoll il-membru tal-Parlament Ewropew Therese Comodini Kakija. Iżda li din id-darba De Marco firma waħdu. Fil-ġurnata li ħarġet din l-istqarrija ma kienitx irrapportata fuq Net Television u lanqas l-għada fin-Nazzjon. Meta sabet posta fin-Nazzjon ta' jumejn wara kellha t-titlu mibdul bilan li jkun aktar negattiv kontra l-Gvern. Imbagħad kien hemm il-każ tal-impjant tal-gaż f'Dellimara. Filwaqt li l-eks Ministru Tonio Fenek u Simon Busuttil jgħidu li m'hawnx bżonna, De Marco tkellem differenti. Qal li dik hija xi ħaġa li qatt irridu naraw. Allura ma naħsibx li għandi nkun jien biex ngħid jekk għandux ibnieh jew le. Iżda forsi l-aktar li spikkat kienet ir-reazzjoni ta' Beppe Fenekadami ftit wara li nhar il-ġimgħa tnieda l-programm ta' viża u residenza, programm li tfassal bis-sem tal-Oppożizzjoni, partikolarment Mario De Marco. Wara ftit tal-ħin li tħabbru d-dettalji tal-programm, Beppe Fenekadami ħareġ stqarrija negattiva fejn qal li programm ġdid ma jsolvix korruzzjoni istituzzjonalizzata. Fija ma qalx kelma waħda favur il-programm. Hawn il-Gvern wieġeb u rrimarka l-għajnuna ta' membri fl-Oppożizzjoni fit-tfassil tal-programm u din id-darba l-Partit Nazzjonalista kellu joħroġ stqarrija oħra li firma wkoll Mario De Marco. Hemm kellu jiddikjara li mhuwiex kontra l-programm. L-imkejjen tagħna fil-Partit Nazzjonalista sostnew li dawn huma każi li internament fil-Partit Nazzjonalista ilhom għaddejjin żmien. Iżda issa qed joħorġu iktar fil-beraħ u kull darba qed joħroġ biċ-ċar li l-iktar li tinstema' hija l-fazzjoni negattiva ta' Simon Busuttil.